waslet biex tispiċċa sena oħra. Bil-pazjenti f'Monte Carmeli mhux talli mhux qed jgħixu f'ambjent mill-iktar feliċi talli qed jispiċċaw ibatu quddiem is-sitwazzjoni tal-biki li hemm f'dan l-isptar. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegaw kif is-sitwazzjoni qed tmur dejjem għall-agħar bil-gvern jibqa' jinjora dak li għaddej f'Monte Carmeli. Waqt il-programm Mixjus li jixxandar b'mod dirett fuq Net FM, mara partikolari għamlet kuntatt ma' dan l-istazzjon fejn qasmet l-esperjenza tagħha. Min jidħol Mount Carmel bħalissa qed iħalluh fuq saqqu mal-art għal 3 ijiem 4-5 mal-art. Ara jista' tkun l-iktar nies vulnerabbli tas-soċjetà tagħna. Pasta żgħata kbira ħalluhom mal-art sakemm ikollhom spazju biex jqegħduhom ġo xi word sura jekk tista' tgħidilha hekk. Pasta żgħata kbira. Ċifri pubblikati fil-Parlament juru li l-Gvern meta kumparat ma' snin passati alloka mal-1,000,000 euro inqas għas-settur tas-saħħa mentali. U dan meta fl-aħħar xhur rajna żieda sostanzjali ta' pazjenti li jeħtieġu kura s-saħħa mentali. Fl-2020 u fl-2021 kienu ġew allokati madwar 1,200,000 euro għal kull sena għal investiment strutturali fl-Isptar Monte Carmeli fil-waqt li għal-2022 nataw biss iktar minn 200,000 euro. Issa għaddew snin minn l-Partit Nazzjonalista beta jwassal l-appelli tiegħu lill-Gvern sabiex jieħu azzjoni dwar l-istat diżastruż li l-Isptar Monte Carmeli jinsab fih. Iżda l-ebda amministrazzjoni la dik ta' Muscat u lanqas dik preżenti ta' Roberta Bela ma ħadet azzjoni, b'riżultat li dan l-isptar baqa' abbandonat.